Qatt ta' artisti lokali benefikaw minn għotja ta' €1,240,000 fondi mill-Kunsill Malti għall-Arti permezz ta' żewġ skemi. F'konferenza tal-aħbarijiet f'San Ġwan, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli qal li dawn il-fondi għandhom lan li jgħinu lill-artisti itellaw il-produzzjonijiet tagħhom sabiex il-poplu Malti Wawċi ikun jista' jgawdi mill-artistrija tagħhom. Skema minnhom il-Arts Support Scheme ta' €800,000. L-Art Support Scheme tagħti għajnuna lil dawk kollha li jipprattikaw fl-arti u fil-kultura f'kull proġett li jkollhom f'moħħhom li jistgħu jmexxu l quddiem l-artistrija tagħhom. Jiġifieri m'hemmx capping jew inkella mhux se nwaqfuhom jekk jagħmlu xi ħaġa jew oħra. Basta ovvjament huwa parti mill-portafol tal-Kunsill Malti għall-Arti. L-iskema l-oħra, it-Theatre Support Scheme, għandha lan li toffri aktar varjetà lil pubbliku li jmur it-teatru. Għandek €440,000 li ħajmorru għand proġetti teatrali, proġetti ta' Maltin, mhux bil-fors bil-Malti, però Maltin li ħajtellaw proġetti teatrali ġodda. F'diskors lil dawk preżenti, il-Ministru għall-Kultura Melkim Polaġus Galja saħaq dwar l-importanza tal-kultura u l-espressjoni artistika. Sejjaħ din l-għajnuna wkoll bħala investiment fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu li se jara dawn il-produzzjonijiet. Jekk inti artist, ħanejnu komplet esprimi l-artistrija tiegħek. Sabiex fl-aħħar mill-aħħar il-messaġġ jasal għand il-poplu kollu li kemm hu importanti li napprezzaw dik l-artistija ma waqt li qed napprezzawha, nirrealizzaw aħna stess li waqafna ftit ħin u qegħdin nagħtu l-ħin lilna nfusna sabiex nagħtu ċans il moħħna japprezzaw jifhem l-artist x'rid jifhem biha. Intqal li dawn il-fondi se jagħtu l-ħajja lil 32 proġett artistiku u teatrali, 23 applikant ibbenefikaw mill-Arts Support Scheme, id-9 irċivew fondi mit-Theatre Support Scheme.